Waqt laqgħa li saret fid-dar ċentrali tal-Partit Nazzjonalista bejn il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech u l-Kunsill Nazzjonali tal-Anzjani ġew diskussi diversi temi kurrenti li jolqtu direttament lill-anzjani li għamlu kwart tas-soċjetà Maltija, fosthom l-għoli tal-ħajja u l-pensjonijiet. Fil-waqt il-kap tal-Partit Nazzjonalista awgura lil kunsill Nazzjonali tal-Anzjani talli issa flimkien ma' unions u korpi kostitwiti oħra saru jiffurmaw parti mill-MCESD. Insista li l-Partit Nazzjonalista ilu żmien twil li tkellem dwar dan id-dritt għaliex jemmen li l-adulti tal-lum se jkunu l-anzjani ta' għada. Allura huwa fl-interess ta' kulħadd li d-drittijiet tal-anzjani jiġu salvagwardjati u mħarsa. Minħat tiegħu Peter Paul Bonnici, il-President tal-Kunsill Nazzjonali tal-Anzjani, fisser it-ħassib tiegħu dwar l-anomalija li teżisti fil-pensjonijiet ta' dawk l-anzjani li twildu qabel il-31 ta' Diċembru tal-1961 u dawk l-anzjani li twildu wara l-31 ta' Diċembru tal-1962. Minnaħat tiegħu Bernard Grech insista li l-Partit Nazzjonalista diġà ħaseb għal din l-eventwalità meta fil-programm elettorali għall-elezzjoni ġenerali kien wiegħed li Partit Nazzjonalista fil-Gvern jimplementa pakkett tal-pensjonijiet sabiex jiġu indirizzati diversi inġustizzji li għadhom ma solvewx sal-lum u li saħansitra qed jixtu lil pensjonanti f'riskju ta' faqar jew fil-faqar. Dan bil-mekanizmu ta' 70-30 li qed jintuża bħalissa għaż-żieda lill-pensjonanti imwilda wara l-31 ta' Diċembru 1961 ikun jitħaddem għall-pensjonanti kollha. Dwar il-kola Bernard Grech qal li l-Partit Nazzjonalista ilu żmien twil jinsisti li din m'għandix tiġi intaxxata. Iżda sa issa l-Gvern immexxi minn Roberta Bela għadu qiegħed jirreżistiha. Preżenti għal din il-laqgħa kien hemm ukoll id-deputati tal-Partit Nazzjonalista Paula Mifsud Bonnici, David Aġus u Jerome Caruana Cilja u l-President tal-APAN Joe Zara.